Ġieli kontu sejrin ximkien u vjaġġ ta' kwarta ħadelkom sija u nofs. Jekk qatt smajtu bil-kelma traffiku naħseb tafu x'qed ngħid. Din kienet l-istorja tal-poplu Ludi meta ħareġ mill-Eġittu fi triqtu lejn Art Imwiegħda. Bid-differenza li vjaġġ li seta' sar inqas minn xahar spiċċa ħadilhom 40 sena f'deżert. Ejja l-mument bħal poplu Ludi nibdew dan il-vjaġġ mill-Eġittu. L-esperjenza bejn il-Lut u l-Eġizzjani mhux minn dejjem kienet ħażina. Speċjalment wara ċertu Giuseppi mill-poplu Ludi kien għen il-farawn fit-tmexxija tiegħu fi żmien fejn in-natura ma bdietx tipproduċi frott. Jgħaddu snin, Giuseppi u l-farawn imutu u xi snin wara jilħaq farawn ieħor li ma kienx jaf lil Giuseppi. Ma jiftakarx fl-istorja ta' kemm Alla kien providenti maż-żewġ nazzjonijiet flimkien. Ħafna jgħidu li ma kienx jafu mhux għax nesa, imma xried jinsa dawn l-esperjenzi. U għax nesa din il-parti tal-istorja beda joppressa l-poplu Ludi b'ħafna xogħliebes fir-raba u l-kostruzzjoni, ma kienx iħallihom ikollhom tfal subien u ma ħallihomx jagħtu qima lil Alla. Ejja nitfgħu dan il-kuntest f'ħajjitna. Naħseb li bħali ġieli kontu f'xi relazzjoni ma' xi ħadd jew xi biċċa xogħol li xi darba kienet sejra sew, f'daqqa waħda jiġri xi ħaġa u jibda ġej kollox ħażin. Bħal poplu Ludi, waħda mill-ewwel affarijiet li tiġrilna tkun li r-relazzjoni tagħna mal-Alla wkoll tiġi affettwata u bla ma rridu aħna wkoll ninsew f'esperjenzi sbieħ li kellna miegħu fil-passat. Ninsew mhux għax irridu, imma xkultant jiġu esperjenzi tant tqal li jaljenawna. Il-poplu Ludi f'dan kollu ma kienx jifraħ jitkellem. Għal diversi kapitli minkejja li għandna ħafna diskorsi, il-poplu Ludi ma jinsta' ma jitkellem qatt. L-unika ħsejjes li joħorġu minn ħalqhom huma biss dawn l-erba'. U l-Iżrael bdew jitniedu taħt il-jasar u jgħidu il-biki tagħhom mill-jasar wasal Santalla u Alla sema l-krib tagħhom. Tnejjid, għajjat, biki u krib. M'għandniex kliem imma erba' emozzjonijiet tant qawwija. U forsi aħna wkoll hemm esperjenzi tant qawwija f'ħajjitna li għalihom m'għandniex kliem. Imma l-emozzjonijiet huma tant qawwijin. U Alla kif jirrispondi dan il-poplu? F'erbazzjonijiet. Alla sema l-krib tagħhom, ftakar fil-patt tiegħu, xeħed ħarstu fuq Iżrael u ra f'Rimstat kienu. Sema, ftakar, xeħed ħarstu u ra. Erbazzjonijiet li jien ċert li llum għadu jagħmel miegħi u miegħek. Minkejja li kultant is-silenzju tiegħu jafida rasna xi ftit. Minkejja kollox jisimek, jiftakar fik, jixħed ħarstu fuqek u jarak. Eventwalment Alla jsejjaħ il-Mosè biex jitlob il-farawn jeħles lill-poplu minn dan il-ħabs tal-Eġittu. Fast forward u l-Lut eventwalment jirnexxilhom joħorġu mill-jasar tal-Eġittu u issa qegħdin fi triqthom lejn arthom fid-deżert. Jien m'iniex persuna li nieħu pjaċir ħafna fil-karozza, ma hemm vjaġġi li napprezzahom iktar minn oħrajn. Vjaġġ lejn ix-xogħol pereżempju jew lejn l-iskola ikunu differenti minn xi vjaġġ biex noħorġu mal-ħbieb. Ma nafx jekk inqbattux fi kwarantina matul il-Covid, jien ġrat li kemm il-darba u l-uniku permess li niftakar kien ikolli biex noħroġ mid-dar kien ikun biex nagħmel swab. Niftakar dak il-vjaġġ kont nipprova ntawlu kemm jista' jkun biex napprezza l-vjaġġ u jekk forsi minħalq il-kopri timmur ħal-qormi bjaqla swab, kont ngħaddi mis-Siġġiewi, viċin Argabsi, viċin Wied iż-Żurriq, prattikament kont nagħmel minn kollox biex ingawdi l-vjaġġ. Issa dan qed nitkellmu fuq inqas minn ġimagħtej. Aħseb wara li kieku bħal poplu Ludi konna lilna kważi 400 sena f'art barranija. U issa fl-aħħar irnexxilna noħorġu. X'ma tapprezzax il-vjaġġ, x'ma tkantax. Hawnhekk infatti għandna waħda mill-ewwel għanijiet rikordati li fiha u wara dan il-ħelsien il-poplu kontinwament beda jfaħħar lil Alla. Jgħaddu ftit ġranet tul dan il-vjaġġ u t-tifħir jinbidel f'xi ħaġa li aħna Maltin ma tantx nafu x'inhi. Id-gergir. Qabadhom gaċċ bdew igergru. Qabadhom il-ġuħ bdew igergru. Bdew jiklu dejjem l-istess u reġgħu gergru. Saħansitra waslu biex jgħidu li kienu jkun aħjar li kieku baqgħu skjavi fl-Eġittu milli fid-deżert. U għal kull gergira Alla jipprovdi xi ħaġa differenti. L-ilma, il-manna, is-summin. Minkejja kollox Alla baqa' jieħu ħsiebhom. Mhux għax kemm ġiba tagħhom kienet tajba,
għax naħseb trid tkun kemm xejn tos biex tgawdi minn dan il-ħegsin kollu wara ftit tinti kif tkor. Mhux għax il-ġimgħa tagħhom kienet tajba imma għaliex hu ara fil-commitment il-patt tiegħu magħhom. U llum dan hu messaġġ għalina l-koll. Alla lilek u lili iħobbna mhux minħabba kemm ġiba tagħna imma xuf in-natura tiegħu u imħabba. U ta' missier tajjeb li hu ma l-iżbalji ta' tfal tiegħu ma jwaqqafx imħabtu. Relazzjoni però ma tinvolvix biss persuna waħda. Irid ikun hemm mill-inqas persuna oħra. Il-lut ħafna drabi fid-deżert tilfu l-opportunità tagħhom biex jgħixu relazzjoni sħiħa mal-Alla. U aħna fid-deżert tal-ħajja tagħna. L-opportunità qed neħduha jew qed nitilfuha wkoll. X'inhu d-deżert? Id-deżert huwa dawk l-areas li fihom m'hemmx ħajja. U f'ħajjitna wkoll jista' jkollna ħafna areas li fihom ma narawx ħajja. Xi biża', xi marda, xi problema f'xi relazzjoni, xi vizzju. U fejn m'għandniex ħajja, x'irridu nagħmlu? Infittxu l-ħajja. Il-poplu ludi fiżikament kien ħareġ mill-Eġittu. Imma qalbu baqgħet hemm. Qalbhom ma riditx timxi. U jien qed nagħtiha direzzjoni l-qalbi qiegħed inħallija tfittex il-ħajja jew qiegħed inħallija imjessra l-Eġittu. Din hija l-istedina tiegħi lilek f'dan ir-randan. Dawwar id-gergira tiegħek f'talba. Il-lut talbu ħafna affarijiet lill-Alla, però qatt ma waqfu jiggustaw il-preżenza tiegħu, x'jiġifieri. Immaġinaw l-iktar persuna għal qalbkom. Immaġinah jew immaġina li dejjem tiġi tfittixkom biex issellifha jew ittija xi ħaġa. Igom ridet minnek xi rigal, għada trid minnek xi biċċa xogħol, pitada wkoll, u f'ħafna snin titlob dejjem xi ħaġa differenti minnek. Din il-persuna qatt ma tpoġġi ħdejk jew tieqaf biex tisemek. Immaġinaw ftit. Immaġinaw kif iħossu Alla li dejjem irridu xi ħaġa minn għandu imma qatt ma nieqfu nqattaw ftit ħimmija u ngawduh. Dawwar id-gergira tiegħek f'talba. Mhux talba biex taqga xi ħaġa, ma sempliċement konverzazzjoni bejn żewġ ħbieb. Aqsam ħajtek miegħu u ħallih jaqsam ħajtu miegħek fil-Vanġeli. Ħanaqab psalmi f'ħajjitna smajna kemm il-darba. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni. Ħdejn ilma fejn nistrieħ jieħodni. Hemm u jrejjaqni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. S'issa x'għandna, għandna lil David jitkellem dwar Alla. Min issa quddiem ma jinbidel xi ħaġa. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Fil-bidu David beda jitkellem fuq Alla u r-raj tiegħi u jaħodni u jrejjaqni. Kif ġie wiet mudlam imma beda jitkellem ma' Alla, mhux biss fuqu. Wiet mudlam seta' faċilment ġab gergira. Minflok imma David dawwar id-gergira f'talba. Jalla jien u int bħal David jirnexxielna fid-deżert jew fil-wiet mudlam tagħna indawru l-ħarsa tagħna lejn Alla. Ma nibqgħux nitkellmu fuqu bħal qisu xi ħadd barrani imma nitkellmu miegħu.